5 persuni ġew arrestati brabta mal-każ taż-żagħżugħ Jean-Paul Sofia illi seħħ f'Diċembru li għadda. Il-5 persuni jinkludu lill-iżviluppatur Rikard Boħaġar u Matthew Xkembri, kif ukoll il-perit Adriana Zammit u l-kuntrattur Miromir Milosevic. Fi-stqarrija l-pulizija kkonfermaw li saru l-arresti, iżda ma semmewx ismijiet. Jean-Paul Sofia tilef ħajtu traġikament wara li krollat binja f'Kordin u tul dawn ix-xhur kollha il-pulizija kienu għadhom ma wettqu ebda arresti. Dan għaliex il-Kummissarju Angelo Gafas kont kif qalinna hu stess kienet jistenna l-inkjesta maġisterjali tiġi konkluża. Fil-jiem li ġejjin se jkun qed jingħata bidu għall-inkjesta pubblika li kellha tiġi appuntata wara l-pressjoni enormi li saret fuq il-Prim Ministru u wara li Roberta Bela spiċċa daru mal-ħajt. Sa issa ħadd għadu ma jaf se jkunu t-termini li fihom se taħdem din l-inkjesta. Fi traċedja li ħasdet il-ħajja ta' Sofia kien hemm involuti 5 persuni oħra. Dawn kienu 3 Albaniżi ta' 53, 24 u 21 sena, raġel mill-Bosnija ta' 69 sena u Malti minn San Pawl il-Baħar ta' 43 sena. Il-bord li se jmexxi din l-inkjesta pubblika brabta mat traċedja ta' Sofia diġà għandu qudiemu talba sabiex jistħarreġ allegazzjoni serja dwar flus li jingħataw il-ħaddiema barranin ħalli jgħalqu ħalqhom u ma jgħidu xejn dwar dak li seħħ f'Kordin f'Diċembru li għadda. L-allegazzjonijiet jindikaw li l-5 feruti tħallsu somma flus biex ma jitkellmux u l-barranin intbagħtu lura f'pajjiżhom biex żgur ma jiftħux ħalqhom. Dan minkejja li wieħed allegatament tilef il-vista minn għajn waħda u li ieħor tilef siq waħda.